Is-sitwazzjoni li tkellem dwarha Net News ibis farka mill-kriżi enormi li hemm f'Mater Dei. Hekk qalulna persuni li għandhom qraba fl-isptar kif ukoll tobba u infermiera li ta' kuljum qed ikollhom jiffaċċjaw sitwazzjoni diffiċli b'diversi pazjenti fil-kurituri. Kien Net News li żvela filmati esklusivi tal-Major Incident Unit, l-MIU, illi mhux xejn ħlif ward f'kuritur, sala illi fiha l-pazjenti m'għandhom privatezza ta' xejn. Ħaddiema li jaħdmu fl-isptar għalulna li pazjenti li jidħlu mill-emerġenza qed jitpoġġew wieħed dejn li ieħor bla ebda purtiera u lanqas imwejjed. Iktar inkwetanti minn hekk, pazjenti mħalta qed jitpoġġew fi spazji ristretti ħafna, min bl-influenza u min b'virusi u infezzjonijiet oħra, b'riskju ta' aktar tixrid ta' mart u komplikazzjonijiet. Is-sorsi tagħna qalulna li fil-kurituri fejn hemm l-MIU hemm biss tojlet wieħed u l-pazjenti qed ikollhom jużaw x'imkien li hemm viċin ta' din li qed tissejjaħ sala. Dan b'skumdita kbira għalihom. Kif żvelajna dan il-ward biswit il-parkeġġ lanqas għandu sistema ta' ventilazzjoni, tant li kellu jitpoġġa apparat biex tiġi ċirkolata l-arja. Punti ieħor inkwetanti hu li l-Major Incident Unit supposti sezzjoni tal-isptar li jinżamm vojt biex jintuża biss f'każ li jinqala xi inċident kbir fil-pajjiż. Persuni oħra li jaħdmu l-isptar qalulna li fl-aħħar jiem fid-Dipartiment tal-Emerġenza saħansitra spiċċaw mingħajr biżżejjed stretchers. Dwar dan kollu sa issa kien hemm skit assolut mill-Ministeru tas-Saħħa u anke mit-tmexxija ta' Mater Dei. Net News issa jinsab f'pożizzjoni li żvela wkoll li aktar kurituri imtlew bil-pazjenti, fosthom fl-endoskopi u l-pediatric wards.